Eżis telespettaturi, inselmulkom jiena u Karlo. Karlo, dejjem tibdil l-isset, kull jum naraħ differenti, kif? Għax dejjem inbidlu l-iskop ta' Val il-programm huwa primarjament dak li aħna kemm jista' jkun nagħtu idejat lin-nies kif jirranġaw id-dar tagħhom. Issa, d-darba llum qegħdin nitkellmu fuq drabbijiet. Ġallura x'għamilna armajna ftit portieri, ġibna xi ħaġa li hija kienet drab u żbajnija, ġifieri għandna fejn nimirħu u fejn immorru. Di ta' drab żbajnija kieku taf kemm irċivejna kummenti fuq il-paġna ta' Facebook tagħna jgħiduli imma drab kif tisbaw? U anke jien għandi kurzita kif żbajtu u mhux qed iqarqad xi nimpoġġi bil-qeda fuqu. Meta ħaturini Illum ħankun qed nurik xi ħaġa kif saret il-Petruna tama. U nkunu nistgħu niddiskutu anke ngħidu lin-nies kif jistgħu jsiru dawn l-affarijiet. Jekk għandhomx isiru l-affarijiet, ovvjament, għax xi kultant li tagħmel tapezzerija jkun aħjar biex tidħol fl-ambjent tad-dar, imma ħankunu qegħdin nilagħbu bid-drappijiet, irresqu lem, nirranġaw law u ħajkonna ħafna fuq ix niddiskutu. M'għandix dubju u inti kont titli li għandek xi riċetta speċjali għad-drab. Veru? Mela jiena rrid u mhux ħanibqa' nżomm għalija u ħanaddija Grazzi, grazzi għax għandi kurzita kbira. U rrid ngħid ukoll li inti ma xtrajt xejn minn dak kollu, jiġifieri kollox milli kellek. Dan milli kelli, eżatt. ċertu drappijiet jien nżommhom biex inkun nista' nagħmel jgħidulu staging, ħabbar it-tratti, ġibtom mid-dar, żarmajt parti bid-dar biex ikunu nistgħu għala nofs id-dar. Jo, ma jimportax. Imma dak hu sabiħ, anke fid-dar tagħna stess, jekk ikonna xi ħaġa li forsi qiegħda f'kamra u nixtiequ ntuha ftit dera differenti, bixra differenti, kull ma rridu nagħmlu. U l-affarijiet dekorattivi, jiena d-dar tiegħi stat waqgħet ma tkun fl-istess post, ġifieri dejjem ikollha 15 perjodu cooling time u mbagħad tiċċaqlaq għal x'imkien ieħor. U laqgħu fil-fatt għax dejjem narhom jiċċaqalqu minn x'imkien għal fil-fatt hawnhekk ara li hawn warajja li nistgħu nurriha lin-nies l-aħħar drabi kellna il-ġwienaħ u llum għandna din. Din mhijiex ġebel, di karta pesta. Wow! Għamilta inti ħloqta. Iva, di ħloqta jiena wkoll u niddekora biha fid-dar biex kemm jista' jkun dejjem ikun hemm elementi differenti kemm fil-materja u kemm anke fis-suġġett. Xi darba ħaturini kif tagħmel karta pesta wkoll. Dejjem nitgħallem, u nispera li intom ukoll tgħidu pjaċir b'daw il-pariri. Ma ħajkonna bżonn xi 6 jew 7 skedi oħra. Ekku. Noħorġu bil-pensjoni flimkien. Ġibt lil bagalja. Iva. Vera ġbitni, grazzi. Kemm għamilta sabiħa. Iġifieri din kienet bagalja nimmaġina jien. Kienet bagalja ta' drab, kienet rigi ħodor u blu, tiffunzjona għax biex ġejta hawnhekk kienet mimlija bl-affarijiet. U li hawnhekk dal-karti li huma dekupaġġ użajt kuluri kemm jista' jkun li jixelu u li huma adattati wkoll għall-istudio tagħna. Għax aħna nħobbu ħafna kuluri, nħobbu ħafna fjuri. U fuq wara għamilna il-faqa. Din hija xi ħaġa li isek għandek bħalissa aspirazzjoni biha l-kliem għax użajta kważi fil-pultruni kollha. Eżatt, fil-fatt anke das-sufan meta jkollna ċans nitkellmu ftit fuqu għax jiena dan qed ngħidlu Freud's couch. Għax jekk tafx il-Freudian's chair. Jiena rajtu Vienna dan il-Freudian's chair. Spiraku. Speċi ta' il-kliem iktar ispirawni. Unkunu nistgħu nitkellmu fuqhom anke iktar il-qudiem fis-sensiela tagħna. Tajjeb, jiena naħseb li aħjar nibdew għaliex il-mistiedna tagħna llum waslu jaqgħu x'idra. Ġrilna hemm xi ħaġa warajk li rridu nikxfuha. Qed naraħaw dan li żgħar, ma tant ksejt affarijiet li m'għandunajx naħseb ukoll. Ħanara. Jekk ma jkunx għaddi. Li ħanagħmlu ħanikxfu din kienet biċċa qamara li kienet pratikament ħadd intrema ġo garax. Kienet għadha ġo garax u dal-garax kien ħajaq u kienet sa tintrema u għamilna speċi ta' kamuflaġġ bil-kuluri tal-ħajt mal-amara. Ovvjament, probabbli il-programm li mies mhux tkun qiegħda hemm di. Ġifieri aħna dejjem indawru kif kemm jista' jkun. Jiena nħobb indawwar biex nagħtu kemm jista' jkun ideat differenti u innovattivi.
Fil-fatt l-istil taraħ li huwa xi ħaġa li jiena kont nara dar kannanna pereżempju. Iminti tajta dejra kompletament eklektika differenti u ġdida. Biftit żeba. Dik ma kontx waħdi, konna grupp ta' 6 min nies. Taħmu fuqha. Iva, bdejna bil-kunċett, kif ħanuħolqu, x'ħanuħolqu, fil-fatt hemm ħafna kuluri oħrajn anke fuq ġewwa. Ikun hemm il-kunċett kif inti jiena ngħidlu il-creative thought, ġifieri inti l-ewwel jiġi l-ħsieb u mbagħad timxi biċċa sakemm tasal għat-teknika u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar il-kulur. U ġieli tibda b'mod u tispiċċa b'mod ieħor. Iva, iva. Karlo, jiena kif għadlek ħammur niltaqa' mal-mistiedna tagħna xi tnejn qegħdin hawnhekk jistennewna, għandna żewġ mistiedna interessanti u l-ewwel mistieden tagħna huwa Aaron Tanti illi diġà ltqajna miegħu fil-bidu tal-iskeda f'episodji illi diġà għaddew u kellimna fuq l-asafar. Illum se jkun qed tkellimna fuq il-flora Maltija. U interessanti. Sakemm tkun qed tagħmel intervista jien ħanieħu l-bagal li ħanarax fiha ġo fiha x'hekk hemm xi biċċa ħobs. Ilha fil-fatt. Għandek jisibtu xi ħaġa oħra. Kieku naf li ħobs kont noħodlok gidma jien ukoll. Aaron nilqgħuk magħna, grazzi ħafna tal-li rġajt il-qajt l-istedina tagħna. Poġġi. Fuq is-sufan tagħna. Grazzi ta' ritratti li qed tipprovdilna matul is-sensiela kollha. U vera qed jintlaqgħu tajjeb ukoll is-siltiet li qegħdin nikdbu fuq kull speċi li inti iffukajt il-lenti tiegħek fuqha. Min dejjem insemmu li kull ritratt li qed jara huwa meħud Malta. U minnek, oriġinali iġi huwa ritratt tiegħek b'ħafna paċenzja kbira. Illum se nitkellmu fuq il-flora Maltija. Xi ħaġa semmejt il-fjuri u intom fil-introduzzjoni tal-programm semmejt il-fjuri u il-fjuri selvaġġi, mhux dawk il-fjuri illi huma introdotti ġo pajjiżna, huma dawk il-fjuri illi insibu fl-istat naturali. Issa jien kont affaxxinata għax it-temp tagħna kiefer għal daw il-fjuri. Però in-natura qatt ma tieqaf tissorprendina. Jekk wieħed iqis kif in-natura kienet kapaċi tadatta għal kull habitat differenti, għal kull tip ta' ambjent, wieħed ma jistax ma jimmerveljax ruħu. Għalfej. Għaliex inti għandek postijiet fejn aħna ma nimmaġinawx illi ħajkollok, pereżempju, peprina fejn il-baħar, dik li għandna kemm rajna, kienet il-peprina safra, u hawnhekk qed naraw l-opium poppy, il-peprina. Ġifieri ħafna Maltin, pereżempju, meta ngħidu peprin, jgħidlek aħmar daqs il-peprin, però il-peprin mhux kollu aħmar. U mhux tal-li varja fil-kulur, tal-li varja wkoll fejn issibu. Dik il-peprina s-safra issiba l-iktar mal-kosta. Mela din adattat il-irrax tal-baħar dik l-imluħa mhux tal-li ma toqtolix, tal-li għamlitilha possibbli lil dil-pjanta, lil dix-xitla, illi qiegħed kampa imma tnaqsilha il-kompetizzjoni minn pjanti oħra. X'meravilja. U hemmhekk tara l-bilanċ, eżattament, fejn il-bilanċ aħna il-bniedem irid jifhem illi mingħajr il-bniedem in-natura kapaċi tkampa. Anzi, ħafna drabi il-bniedem idaħħal il-problemi fejn jidħol il-bniedem. Għaliex mod naturali matul is-snin u din mhix xi ħaġa li saret f'daqqa, l-ispeċi adattaw, kull speċi adattat għal klima, għal ambjent, għal tip ta' art. Għandek, per eżempju, kif semmejna, diġà għandek pjanti illi kapaċi iżommu l-imluħa, bħalma kellna dik il-peprina safra. Però għandek imbagħad il-pankrasju li rajna ritrattu ukoll dik il-fjura bajda li mhux talli di kapaċi tikber fejn hemm l-imluħa, imma wkoll anke fuq l-aram tar-ramel, is-sand dunes. Issa immaġina aħna meta naraw ir-ramel naħsbu fid-deżert u ngħidu ma jikber xejn. Jew li m'għandniex. Tajjeb, ġifieri aħna kollox fiċ-ċokol. Ovvjament, però għandna varjetà biodiversità li tissorprendi lil dak li jkun lest li naqqas naqra mir-ritmu tal-ħajja maġla aħna dejjem maħrubin, dejjem wara l-ħin minn awwal hemm, dejjem ingeru kemm għandna x'nagħmlu u ninnutaw, pereżempju bħalissa qed naraw xejn, però konna qed naraw ħafna il-weraq tas-siġra tal-luq. Fejn meta tħares lejha s-siġra tal-luq, orrajt tgħid siġra li partikolari ma bad tiġi gżiffa u litteralment din is-siġra tibda tixel għalfejn tixel. Għaliex il-naħa t'isfer tal-weraq huma ileqqu silveri ħafna. U allura il-ġmiel li għalkemm m'għandix il-fjuri forsi sbieħ bħalma qed naraw bħalissa rajna n-narċiż din hija l-buttuniera, dawn jattirawlek l-attenzjoni għax għandhom il-fjuri. Però anka dawk il-pjanti li m'għandhom fjuri ikollhom dik ix-xi ħaġa li jekk tieqaf tinnota
tibda tara differenzi u partikolaritajiet illi jagħmlulek iktar interess ġo fik biex inti tinnota iktar. U hawnhekk allura forsi ta' min insemmi nieħu l-opportunità li tajtni inti llum biex niġbed l-attenzjoni għaliex fil-waqt li jien nistieden kull min jgħidu dawn il-gżejjer biex joħroġ fil-kampanja u jgawdi, irridu nqogħdu naqra attenti. Għaliex jekk pereżempju morna nimxu fix-xari, ħafna mill-veġetazzjoni illi tikber hija baxxa ħafna. Jien hawnhekk bil-kamera ġibtom mill-qrib, però fil-verità ħafna minnhom ikunu ftit ċentimetri fuq mill-art. Mela, iżgur, minħabba rieħ, għax inti jekk tkun ġowiet, inti għandek il-protezzjoni tal-veġetazzjoni, tal-komplement tal-veġetazzjoni apparti tal-ġeografija partikolari tal-wiet li tilqalek, allura inti għandek inqas rieħ, l-ilma li hemm ħajżomm l-iktar umdità, allura għandek mikroklima partikolari. Allura dawk jiffilħu jikbru, imma meta inti għandek ix-xara, ejja nieħdu aħna il-Park tal-Majstral li lin mill-Manikata. Hemmhekk mhux talli għandek fetħa enormi bir-rieħ ġej minn fuq il-baħar u qiegħed postoli bil-sis bl-irdum illi allura jaħkem iktar ir-rieħ, talli huwa għar-rieħ tal-Majstral li huwa wieħed mill-iktar irrieħat li aħna jkiddu lil pajjiżna. Allura inti dak ir-rieħ kollu ġej minn fuq il-baħar, da ma jaffordjawx il-veġetazzjoni jolew, allura jibqgħu baxxi. Imma xi tfisser meta tkun baxxa? Morna nimxu fil-kampanja, kulħadd jaffeċ u mingħajr ma jkollok idea ta' x'qed tagħmel, taf tkun għadek kemm qriet waħda mill-orkidi li ssiba hawn biss bil-kemm tidher di daqshekk, imma li meta wieħed jorilek fuq ritratt ta' x'daħal qrib ġo fiha, timmeravilja ruħek bil-ġmiel tagħha. Għax l-orkidi huma fil-fatt uħud mill-isbaħ pjanti, le? Imma ħafna nies meta semmi orkidi x'jiġihom ġo moħħhom, dawk l-orkidi l-kbar li ma nsibux hawn. Jumlhom, pereżempju, li huma importati mhux hekk? Tagħna ħafna minnhom il-giant orchid mhix ikbar minn hekk. L-endemiċi. Tajjeb, li nsibu b'mod naturali. Issa fuq din nixtieq ngħaddi anke kumment fuq endemiċi u indiġenu. L-orkidi li nsibu Malta ħafna minnhom huma ngħidu aħna 10 ċentimetri fuq mill-art. Ġifieri da il-ġmiel tal-orkidi l-kbar xorta jiet imma b'mod żgħir għalfejn għaliex in-nuqqas ta' ilma, il-rieħ, is-salinity fl-arja tagħna, allura ma' żmien daw biex kampaw x'kienu. Però ma jfissirx għax tkun iżgħar tkun inqas attrajenti jew inqas importanti fiċ-ċiklu naturali. Inti semmejt il-kelma endemiċi. Ta' min ħafna drabi forsi dak li jkun jisma' dal-kliem indiġenu, endemiku, huma kliem illi bażikament jiddistingwi dik il-pjanta illi jew issiva f'post wieħed biss, endemika, jew inkella indiġenu. Mingħajr il-bniedem dik il-pjanta kienet diġà hawnhekk. U mbagħad għandek l-ispeċjaljeni illi dawn ma jkunux hawnhekk imma ddaħlu hawn Malta pereżempju minn nies imma mbagħad ikunu kapaċi jistabbilizzaw ruhom u jitferxu weħedhom mingħajr l-intervent tan-nies u dawk huma l-iktar perikolużi. Ġieli joħonqu lill-oħrajn imbagħad. Pereżempju l-ħaxixa Ingliża. Il-ħaxixa Ingliża x'intarata tagħmellek tapit taħdar sabiħ, bil-weraq sbieħ, fjuri sofor, però għaskapitu ħafna drabi ta' pjanti ħafna iktar delikati illi din toħnoqhom ma tihomx ċans jikbru. U jekk inti għandek in-natura, pereżempju hawnhekk qed naraw bukkett ta' snapdragons, il-papoċċi l-bojot. Vjola jkunu l-papoċċi. Għax hawn iktar minn kulur wieħed. U ta' min ngħidu wkoll għandna speċi rari ħafna u Malta żgħira ħafna siba ftit postijiet illi dejjem qed tonqos, dejjem allura l-importanza il-fatt li jkun żgħir dejjem bniedem għandu joqgħod attent u jekk hemm passaġġ jgħaddi minnu xi ħaġa li semmejna diġà. Dawn huma il-papoċċi l-vjola. Issa il-vjola ħafna drabi jattirawlek iktar attenzjoni għax għandhom kulur partikolari. Għandna iktar fjuri bojot Maltin fil-kampanja meta jkun hemm il-papaċċi l-bojot. Allura għajnejk forsi tiġi l-attenzjoni maqsuma fuq speċi oħra. Din peress il-kulur tagħha huwa naqra differenti. Iktar vibranti. Pereżempju aħna għandna ċertu fjuri illi daw jattirawlek l-attenzjoni iktar minn oħrajn, pereżempju in-narċis. U għamilna żmien, fi żmien in-narċis, tara ħafna nies ibijaw in-narċis fit-triq. Iva, niftakar meta kont tifla.
Tajjeb, issa, m'hemm xejn ħażin li bniedem jixtri l-fjuri u jbieħ il-fjuri jkollu vażum bil-fjuri friski d-dar, però irridu noqogħdu attenti illi meta qed naqtaw mis-salvaġġ ma nistgħux nagħmlu aħna overconsumption qed nieħdu iktar milli nagħtu ċans lill-ispeċi tkattar. U allura hemmhekk il-biża' għaliex jekk jiena ħriġ naqta, inti ħriġ taqta, jekk inti għandek ġinien ġardina u taf illi di titħallila pereżempju għall-argument titħallila 10% biex għas-sena li ġejja jkollok minn fejn tieħu żerrija ħallu tkun tista' tkattar. Imma ġinu tiegħek qed tikkontrolla il-ġardinar għandu kontroll. Meta inti għandek is-salvaġġ ta' kulħadd ħareġ u jaqta. Imma jiena ħadd tant, inti ħadd tant, m'hemm ħadd li qed jikkontrollaw bekk importanti u jkun hemm leġiżlazzjoni mbagħad biex tipproteġi ċertu speċi. Dak li jkun jaf jgħidlek u jwom bil-tajt erba' jien kulħadd, imma jiena ngħid jien int u naqra u mbagħad meta toddhom flimkien, ovvjament idbati l-ispeċi. U meta ngħidu dbati speċi, ma tkunx dik l-ispeċi biss illi jedbati għax qed tinqata'. Jista' jkun hemm numru ta' speċi oħra, inklusa safar, pereżempju, għax ta' min ngħid illi jien meta noħroġ għar-ritratti nammetti tal-asafar, mhux għar-ritratti tal. Imma tkun hemm. Eżattament. Imma lan tkun hemm, ma tafx intu meta ma jkunx hemm asafar narhom iżbaħ. It-tewm, għandek it-tewm rajta qabel di rajna l-bruka. Imma is-salvaġġa mhux li niklu aħna, ta' min ngħidu li inti jkollok ammont ta' speċi illi jkunu mill-familja ta'. Mill-familja ta' jiena ta' min nenfasizza illi jiena minix biologu, jiena nieħu pjaċir b'dak li nara madwari u meta ninnota immur infittex dwaru. Jiena minix dak it-tip ta' bniedem illi jekk dajna din il-lelluxa ħanejdlek l-isem xjentifiku nidħol fid-dettallu kif. Jiena nieħu pjaċir napprezza dak li hawn madwarna. Però mbagħad meta ikun hemm il-kurzità, ħafna drabi dik il-kurzità tgħinek biex tiskopri iktar. Għaliex jekk rajt fjura ma rajtiex, abbadditni kurzità allura dix x'inhi. U meta mort undu ngħid li minn familja ta' speċi oħra illi tikber pereżempju il-ġiżi, id-deru, dawn huma kollha siġar illi hemm minnhom jattirawna l-attenzjoni għal fjur, din pereżempju id-deru li huwa arbuxell li kapaċi jikber ukoll mhux ħażin anke f'siġra żgħira li jagħmel dawn il-berries illi mbagħad jibdew ħomor u mbagħad imorru għal lewn iswed huma importantissimi għax ħafna safar jikluhom. Mela għedna li rridu noqogħdu attenti għal flora selvaġġa li għandna f'pajjiża biex nipproteġu lill-ispeċi nnifisha. Imma kif ukoll għal dawk l-ispeċi li jiddependu fuqha. Pereżempju f'waqt il-programm qed noħorġu numru ta' ritratti kemm ta' safar u kemm ta' fjuri u insetti. Il-friefet pereżempju li semmalti tagħhom farfett tal-fejġel, farfett tal-ħurrieq, għalfejn jismu hekk. Għaliex il-farfett mhux mill-ewwel ikun farfett. Inti għandek ix-xat, il-caterpillar, illi dan jagħmel perjodu bħala xat, u mbagħad ikun hemm il-fosqa u fl-aħħar mill-aħħar ingawdu l-farfett. Però dak ix-xat biex isir il-farfett irid jiekol u ħafna drabi dawn jiddependu fuq speċi partikolari. Mela jekk inti qrid dik l-ispeċi ta' pjanta, u mbagħad ma nistgħux ingergru li maħniex naraw friefet għax kollox katina. Kollox katina. Wow, Aaron, jiena l-ħin tagħna ma nkun nixtieq jispiċċaqat għaliex vera titkellem passjoni, vera tispjegah tajjeb, għadek kif spjegajtilna bażikament l-ekosistema kif taħdem. Bi kliem sempliċi Bi kliem sempliċi u rejtna daw il-ġmiel ta' ritratti li oġbok taqsam magħna. Grazzi ħafna lilek. Ħantuk rigali ħorża l-aħħar darba tajnik tal-inċensi sal-lum. Sentu ilek ħadra pariċ-natura lilek. Napprezza ħafna din il-candle holder. Grazzi lill-Loop Djakonija. Dawn huma prodotti ta' kummerċ ġust li ġentilment offrilna. Grazzi ħafna Ron tal-li kont magħna. Aħna ħanifqu għal ftit momenti ta' riklami bqgħu magħna ħalli naraw kif żebaħ is-sufan Karlo u nilqgħu il-missieden li jmiss.